Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa issa qed jindika li l-Pulizija verament kellha informazzjoni rigward politiku involut fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, għalkemm skontu m'hemmx evidenza li tista' tintuża fil-qrati. Dan il-kliem jikkuntrasta ferm ma' dak li kien qalilna l-istess kummissarju ftit tal-jimilu wara li l-Koħħu kien ingħata l-proklama. Brabta mal-każ tal-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia jew brabta ma' xi każ ieħor il-Pulizija sallu m'għandha ebda evidenza li torbot xi politiku ma' dawn il-każijiet. Fil-waqt li issa l-Kummissarju qed ikun aktar kawt fi kliemu. Irrid ngħid li fil-konferenza stampa li aċċennajt għaliha għadt il-kliem li sallu bl-evidenza li għandha l-Pulizija ma kienx jirriżulta. Allura importanti li fil-waqt li fi drabi oħra għamilt id-distinzjoni bejn intelligence u evidence, illum rrid ngħid xi tfisser evidenza. B'evidenza nfissru dik l-evidenza li tkun ammissibbli fil-qorti. U evidenza ammissibbli fil-qorti tfisser li xi esperjenza persuna direttament. U allura fil-waqt li ma rridx nidħol fil-mertu ta' ebda każ bħalissa, importanti li nifmu li b'evidenza hija dik li l-Pulizija tista' u l-Avukat Ġenerali għax il-prosekutur illum il-ġurnata f'dat tip ta' każijiet huwa l-Avukat Ġenerali jista' jmur il-qorti biha. Il-qorti tmur biss b'evidenza li hija ammissibbli. Dan jikkonferma li dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela dwar id-dikjarazzjonijiet tal-Koħħu kien kliem li ntqal baġla. Hemm investigazzjonijiet s'issa l-riżultat ta' dawk l-investigazzjonijiet ma jurix li kien hemm persuni li huma fil-politika li huma konnessi, però naturalment dwar dak kollu li joħroġ mill-eżitu tal-investigazzjonijiet imbagħad ikun il-Kummissarju tal-Pulizija jew l-Avukat Ġenerali li jagħtu rendikont dettaljati. Għaliex fil-verità teżisti informazzjoni li tippunta lejn politiku laburista. Michael Vince Muscat il-Koħħu għamel dawn l-allegazzjonijiet fuq l-eks deputat mexxej u eks Ministru Laburista Chris Cardona. Sal-lum Cardona għadu jifforma parti mill-Partit Laburista u sal-lum Robert Abela għadu jaħrab milli wieġeb dwar l-eks kollega tiegħu fil-kabinett ta' Joseph Muscat.